Mario Azzopardi, il-konsulent ta' Chris Cardona li għadna ma nafux x-tip ta' konsulenza jgħat joffri, jibqa' jaħrab milli wieġeb il-mistoqsijiet dwar xogħlu. Net News għamel kuntat ma' Azzopardi, iżda meta bdejna nsaqsu fuq x-tip ta' konsulenza qed joffri u kif ukoll kemm qiegħed jitħallas għal dan ix-xogħol, prompt għalinna nibatulu email. Nix insaqsik ftit mistoqsijiet, tista' tweġibna fuqhom? Rigward li l-ħaqt issa bħala konsulent tal-Ministru Chris Cardona. Il-mistoqsija fi sens xi kwalifiki għandek biex twettaq dan ix-xogħol u se jkun eżatt xogħolok. Allora kif bat li email tistgħu nirrispondi iktar? Ġifieri ma sax tuġibna issa? Ibat li email. U laqqas ġifieri xi konsisti kemm għandek paga l-pakkett finanzjarju. Okay. All right. L-email intbatet, iżda bqajna bla risposta lil Mario Zoppardi staqsejnieh xi jikkonsisti l-irwol tiegħu bħala konsulent ta' Chris Cardona, xi kwalifiċi għandu għal dan l-irwol fejn qiegħed jirrapporta għax-xogħol, minn fejn qiegħed jaħdem u kemm qiegħed jitħallas. Kif kien mistenni, Net News baqa' mingħajr risposta. Mario Zoppardi jinsisti li jirrifjuta li jwieġeb. F'dawn il-jiem għamilna kuntatt ukoll mal-Ministeru tal-Ekonomija nistaqsu dwar dan kollu. Fuq hekk infatti ħaddiem li jaħdem fl-istess ministeru għalinna li Mario Azzopardi lanqas biss għadu jersaq li l-hemm. Azzopardi ġie appuntat konsulent ta' Chris Cardona f'Ottubru li għadda. Mario Azzopardi li kien il-chief of staff ta' Chris Cardona fl-aħħar elezzjoni ma nħatarx mill-ġdid f'dan l-irwol għalkemm baqa' bħala il-chief canvasser tiegħu, imma fix-xhur li għaddew inħatar bħala konsulent. Skont sorsi ta' gazzetti lokali ġi rappurtat li huwa qed ħares li x-xogħol isir sew fil-Ministeru u jaġġorna lill-Ministeru li x-xogħol qiegħed isir sew. Hawn nistaqsu x-xogħol t-informatur, paga ta' konsulenza? Dwar dan ma nistgħux ngħidu, għax fuq ix-xogħol li jwettaq l-istess Zoppardi kważi ma nafu xejn. Mario Zoppardi huwa l-istess persuna li kien akkumpanja lil Chris Cardona f'Dubai meta kienu intefqu 750 euro mit-taxxi tan-nies f'xorb alkoholiku minn minibar.